Id-deċiżjonijiet mill-Gvern jittieħdu fl-aqwa interess tal-pajjiż skont il-protajiet tan-nies u dak li jirrikjedi s-suq. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela kienet jitkellem dwar il-ħaddiema barranin waqt intervista li kellu mal-ġurnalisti Mdiakono u li ġiet imxandra fuq l-Avin Malta il-ħadd. Dr. Abela irrimarka wkoll kif l-istess deċiżjonijiet għandhom jipproteġu Maltin li jaħdmu f'dawn l-oqsma. Maltin li investew fil-vetturi white plates u it-taħdidiet tagħna magħhom kienu illi raw il-qlieħ tagħhom diċenti jonqsilhom b'mod esaġerat. U jiena rrid ukoll li l-Maltin u l-Awċin ikollhom għajxin diċenti. Il-Prim Ministru qal il-pajjiż għandu l-libertà u s-seta li jiddetermina l-ħtiġijiet tiegħu anke kif joħroġ mill-istudju xjentifiku li jsiru mill-Aġenziji Identità u Jobs Plus. F'din l-intervista Dr. Abela tkellem dwar is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna fejn tenna li se jkomplu jintensifikaw ix-xogħlijiet matul din is-sena biex tibqa' tiġi aġġornata u mtejba għal ħtiġijiet tal-lum. Il-maġġoranza tal-poplu ibbenefikat mix-xogħlijiet li għamilna s-sena li għaddiet. Ma jfissirx li ma kellekx nies li ġew impattati u ma dawk niskuża ruħi. Illi aħna fil-xhur li bihom tlelqu xogħlijiet minn Novembru li għadda ma lħaqniex għamilna x-xogħlijiet kollha. Sinċerament niskuża ruħi magħhom, però li nwedhom huwa li fit-tieni fażi tax-xogħlijiet se nkomplu nintensifikaw ir-ritmu biex dak 82 kilometru li saru s-sena li għaddiet nibqgħu naħdmu u dis-sena wkoll aktar kmieni, nibqgħu nintensifikaw ħajbqgħu jsiru aktar. F'din l-intervista il-Prim Ministru irriafferma wkoll l-impenn tal-Gvern li jkompli ikun ta' spalla għal familji u n-negozji billi ikompli jissussidja il-prezzijiet tad-dawl u l-fuel fi żmien li ġej. Dwar il-proġett tal-Waste to Energy, Dr. Abela spjega li kien hemm proċess kompetittiv u l-konsorzju li ntażel kien 200 miljun euro irħas mill-klijent tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Mur-kwistjoni tal-Waste to Energy l-Qorti tal-Appell qalet illi l-kompożizzjoni tal-Kumitat tal-Għażla uħud minnu u tal-PCRB li ilu kostitwejt issa snin, ġifieri taħt l-amministrazzjoni tiegħi, qalet illi għax kellek inti pereżempju ċ-ċer u wieħed mill-membri illi huma joqogħdu wkoll f'bordijiet oħra tal-Gvern ma setgħux ikunu fil-PCRB. Ġifieri imkien ma daħlet fuq l-aspett anzi xtejt. Tgħid illi l-imġieba u dritt nenfasizza fuqha tal-membri tal-Kumitat tal-Għażla u tal-PCRB qiegħda 8 feet mar-Rett Amministrazzjoni tal-Ġustizzja, dak li qalet, u li jingburi huwa illi f'kull proċess kompetittiv li kien hemm taħt dan il-Gvern qatt ma kellna kwistjonijiet ta' skandli. Hekk kif bħalissa għaddej l-Olimpjati f'Pariġi, il-Prim Ministru Robert Abela ġie mistoqsi dwar dan ukoll u wieġeb hekk. Taħseb li se jasal iż-żmien xi darba li Malta mhux biex tikkompeti fl-Olympics imma li tirbaħ medalja? Nittama u għalhekk għamilna investiment bla preċedent fl-isports f'pajjiżna, jiġifieri ħadd pjaċir ħafna li f'Pariġi żort il-kontingent relattivament żgħir vera li kellna, però ta' atlieti li huma mħarġin ħafna ta' żgħażagħ li verament kelli sens ta' ammirazzjoni kbira lejn id-dedikazzjoni u l-professjonaliżmu tagħhom.